Iċ-ċentru ċiviku fil-lokalità ta' Swieqi. Proġett li kien ġimwiet 10 snin ilu iżda kien biss f'Settembru li għadda li saret l-applikazzjoni biex ix-xogħol ikun jista' jibda. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem ewlieni Laburista l-Gvern Lokali Stefan Bontempo għal il-Partit Laburista huwa favur dan il-proġett minnaħa l-oħra mhux favur l-inċertezza biex isiru proġetti bħal dan. Bontempo semma kif 10 snin ilu l-proġett li kien se jsir mill-Kunsell Lokali kien jinkludi madwar 60 appartament. Proġett li iżda dwaru l-Kunsill ta' Swieqi b'maġġoranza nazzjonalista m'għamel xejn. Issa lejliet elezzjoni f'din lokalità se jkun il-Gvern il ħa fideh dan il-proġett. Bontempo qal li minflok involva l-Kunsill Lokali dan il-proġett bi pjanta differenti issa se jsir mill-Ministeru ta' George Policino li joħroġ ukoll fuq l-istess distrett. Il-kellim Laburista qal li għar minn hekk wara l-Gvern ressaq l-applikazzjoni f'Settembru li għadda u minkejja li l-permess mhux ħireġ qabel Ġunju li ġej, ix-xogħol inbeda illegalment ftit jiem qabel l-elezzjoni tal-Kunsill. Stefan Bontempo qal li huwa tal-mistħija kif il-Gvern ċentrali qed juża l-komunitajiet għal politika partiġana. Minħat jew id-deputat mexxej l-affarijiet tal-Partit Tonja Bela qal li fil-lokalità ta' Swieqi trid tiġi indirizzata l-problema ta' parkeġġ. Dan apparti diffikultajiet oħra li Swieqi tiffaċċa minħabba li tinsab qrib ċentru ta' divertiment. Dwar il-proġett ta' ċentru ċiviku, Tonja Bela qal li l-Gvern ma jistax juża l-awtorità tiegħu u jikser il-liġi biex lejliet elezzjoni lokali beda dan il-proġett mingħajr permess.